Dik li s-soltu meqjusa bħala binja storika assoċjata ma' tmexxija tal-Ordni ta' San Ġwan, il-Palazz tal-Inkwiżitur issa libes libsa oħra, dik tal-moda. Heritage Malta flimkien ma' Luca Zoppardi nidew wirja mhux tas-soltu bl-isem ta' Couture and Spectacle, wirja fokata li tinkorpora l-istorja mad-dinja tal-moda. Din tinkludi 4 lbisi disinjati minn Zoppardi flimkien ma' libsa mill-kollezzjoni nazzjonali. L-4 lbisi infasta minn Luca Zoppardi ma' magħmula bħala tweġibiet kontemporani għall-libsa storika ta' filgħaxija mill-kollezzjoni nazzjonali ta' tessuti. Fosthom libsa blu magħmula mid-diżinjatur Amerikan Will Steinman fis-snin 50. Oriġinarjament din il-libsa kienet ta' Peggy Mamo, aktar tard ingħatat bħala donazzjoni minn Claire Pisani, napotija ta' Mamo. Hija libsa evening gown li hija magħmula minn tafta u tull ta' diżinjatur Will Steinman li kien diżinjatur Amerikan li jmur lura fl-1950. Din il-libsa partikolari saħret lill-diżinjatur Luca Zoppardi li minna ħaw kol ispirazzjonijiet biex dak li huwa tal-1950 huwa wkoll adattat għal dażminijiet tal-lum. Din il-wirja tisfida l-frontieri tradizzjonali bejn l-ilbis storiku u l-moda bħala arti ħajja. Meta naħdem bħala stilista nieħu l-ispirazzjoni minn ħafna sorsi differenti. L-arti viżiva, l-letteratura, l-fotografija, l-istorja, il-memorja personali. Imbagħad hemm il-kollezzjoni nazzjonali tal-etnografija, tal-kostumi u t-tessuti li teżisti bħala sors ta' ispirazzjoni, sors fertili għal diżinjaturi bħali sabiex jistudjawha, iħarsu lejha u jinterpretawha għal xogħol ġdid. Bħala parti mill-kollaborazzjoni d-diżinjatur ta' wkoll libsa oħra bħala donazzjoni li preċedentement kienet eżebita fil-Grand Salon tal-Mużew tal-Arkeoloġija. Il-wirja se tibqa' miftuħa l-pubbliku sa 30 ta' Settembru.